Il-vittma tal-qtil f'San Ġiljan il-ġimgħa li għaddiet kienet strumentali biex għal darbtejn frankat il-ħabs lil dak li llum huwa suspettat ewlieni tal-qtil tagħha. Irrapportat dan l-Orizzont bi prominenza li fost oħrajn qalet li biex ingħata l-libertà proviżorja xahar ilu ħaditu jgħix magħha fl-appartament fejn inqatlet. Is-suspettat huwa Djibril Ganjo ta' 33 sena mit-Togo li bħalissa qiegħed taħt kura psikjatrika. Il-kulħadd tal-ħadd li għadda rrapportat li l-mod kif sar il-qtil huwa wieħed li jindika passjoni u mkejjen viċin l-investigazzjoni qalu li t-tnejn kienu f'relazzjoni flimkien. Meta fil-25 ta' Awwissu li għadda t-tnejn kienu tresqu l-qorti b'konnessjoni ma' ġlieda li ġrat fil-Florjana fejn is-suspettat kien jgħix ma' numru ta' barranin oħra. Hemm kienu mixlijin li kkaġunaw offiżi gravi lil żewġ irġiel li wkoll huma ta' nazzjonalità Afrikana. Id-difiża tar-raġel mit-Togo kienet qalet li ma kellux jingħata l-ħelsien għax kien jgħix fl-istess appartament u Caroline Magri ħaditu jgħix magħha fejn allegatament qatilha. Ftit iktar minn sena ilu f'jum l-indipendenza, Ganjo kien tressaq il-qorti wkoll akkużat li jeddet u sawwat lill-vittma. Iżda l-akkużi kienu twaqqgħu wara li Magri kienet ħafritlu.